Id-deċiżjonijiet li ħal Gvern Malti fl-aħħar ġimgħat fissru li minn tal-inqas 460 immigrant li kien hemm min irid idaħħal f'pajjiżna daħlu f'pajjiżi oħra. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri meta kienet jieħu sehem fil-programm dis-sett. Il-Ministru Camilleri sostna li f'dawn il-każijiet Malta żammet soda. Kenna żviluppi mid-deċiżjonijiet li ħadna bħala pajjiż. Kenna żviluppi ta' diversi immigranti illi kieku ma ħadniex id-deċiżjonijiet li kellna bżonn nittieħdu, kieku ma ħadniex deċiżjonijiet ibsin illi ma kinux popolari ma' kulħadd, kieku ġew iktar immigranti f'pajjiżna. Nista' ngħidlek illi mill-inqas fl-aħħar ġimgħat bis-saħħa ta' deċiżjonijiet illi ħadna Malta frankat il fuq jew mill-inqas 460 immigrant. Jirriżulta li fost ir-raġunijiet li waslu għal dan kien hemm id-deċiżjoni tal-Gvern Malti li jżomm sod mal-vapuri tal-NGOs bil-Ministru jagħti eżempji konkreti ta' deċiżjonijiet li waslu biex naqas il-pis minn fuq pajjiżna. Id-deċiżjoni li ħadna fuq l-NGOs, illi konna bsin mal-NGOs u għedna isma' jekk ħajkun hemm vapur ta' NGO illi jmur iħajjar in-nies sabiex jaqsmu sabiex anke jitilgħu fuq jew nkella jaqsmu dik il-parti u jabbihom u jersaq lejna, qed ngħidulek ċaru tont li ser ikun il-flex state illi ser jieħu ir-responsabilità tagħhom. Ma kienx hemm każ wieħed, kien hemm l-Alan Kurdi, kien hemm l-Ocean Viking, kien hemm l-Altamari, kellna każ ukoll tal-MV Marina. Il-Ministru Camilleri kien mistoqsi dwar deċiżjonijiet oħra tal-Gvern Malti bil-Ministru jsostni li jekk tiddefendi l-interess ta' pajjiżek tirbaħ u mhux titlef ir-rispett. Malta laqqas meta kienet għadha mhux indipendenti, meta kien hemm bżonn issemma leħena, semmet leħena u rrid li kibret u rrid ukoll illi saret nazzjon. Meta issemmi leħnek, meta taqbes għall-interessi nazzjonali tiegħek ma ġib smerrija, rispett il-ġib. Fil-programm dis-sett il-Ministru Camilleri tkellem fit-tul dwar il-ġlieda li trid issir fil-konfront ta' traffikanti tal-bnedmin u kif il-Gvern Malti bat messaġġ lill-Ewropa li reġgħet hija relevanti u importanti ħafna l-għajta li m'hemmx stabbilta fl-Ewropa mingħajr stabbilta fil-Mediterran. U biex dan isir, l-Ewropa trid tagħti importanza massima l-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.